Niżlu għal 2502 biss il-persuni jirreġistraw għall-impjieg ma' Jobs Plus. Dan skont tagħrif tal-uffiċċju nazzjonali tal-istatistika ppubblikat fl-ewwel jum tal-ġimgħa li kompla juri kif pajjiżna jesperjenza l-aqwa żmien fil-qasam tax-xogħol. Din iċ-ċifra baxxa kienet irreġistrata f'Mejju li għadda. Wara li f'Mejju tas-sena l-oħra, dawk jirreġistraw kienu 3500. Bit-tabella pubblikata minn Jobs Plus turi tnaqqis konsistenti f'dawk f'pajjiżna ifittxu impjieg. Meta wieħed iqabbel Mejju ta' din is-sena ma' Mejju tas-sena l-oħra, isib tnaqqis ta' 1009 persuni. Kważi l-etajiet kollha fuq ir-reġistru rreġistraw tnaqqis, bl-uniku eċċezzjoni kienet għal dawk taħt l-20 sena. Jekk wieħed janalizza skont kemm persuna kienet ilha tirreġistra, isib li kien hemm tnaqqis fil-kategoriji kollha, bl-ikbar tnaqqis ikun fost dawk li ilhom jirreġistraw inqas minn 21 ġimgħa. Spika l-fatt li komplew jonqsu l-persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol. Bit-tnaqqis din id-darba kien ta' 66 persuna. Biex persuni b'diżabilità jirreġistraw, issa baqa 238, il-maġġoranza tagħhom irġiel. Sa qabel il-bidla fl-amministrazzjoni tal-pajjiż kien normali ħafna li l-persuni jirreġistraw għax-xogħol ikun bejn 7,000 u 8,000. Bin-normalità kienet meqjusa ċifra ta' 7,000 u l-mira ħafna drabi kienet li ma titlax aktar minn hekk. Iżda il-Prim Ministru kien għamel il-mira li l-qatt jinżel taħt l-4,000 persuna. Mira l-inqabżet u nqabżet sew.